Il-proġett ta' Smart City ilu jissemma mill-2006 mill-Gvern Nazzjonalista. Il-27 ta' Marzu 2006, il-Gvern jiffirma l-ftehim inizjali mal-kumpanija Tikom Investments għat waqif ta' Smart City Malta. Xar qabel fi frar 2006 l-Ministru Stingat għal li Smart City se toħloq 5600 impjieg f'Malta u li Smart City se tkun qed toopera sal-2008. Wara diversi kontroversji sena wara fi 23 ta' April 2007 ġi firmat il-ftehim finali dwar il-proġett ta' Smart City. Fost il-ħatrit kontroversjali b'rabta ma' dan il-proġett kien hemm dik ta' Claudio Grech, ex-kap fis-segretarjat fil-Ministeru ta' Stingat, li ġi maħtur bħala kap eżekuttiv, kariga li dam jokkupa għal aktar minn sena. Il-proġett ta' Smart City jissemma mill-ġdid fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Weda numru 16 f'dan il-manifest kienet tajtek. Permezz tal-ħidma li qed taqna biex ġibna Smart City se nattiraw qatt kbir ta' kumpaniji ġodda lejn xtutna fil-qasam tal-informatika u se noħolqu mill-anqas 5600 impjieg ġdid. Ftit żmien wara l-Gvern kien qal li l-att impjiegi li kellhom jinħolqu telgħu għal 8000. Fit-tnedija tal-ewwel fażi ta' dan il-proġett f'Ġunju tal-2008, il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista kienu qalu li x-xogħol ta' kostruzzjoni tal-uffiċini fi Smart City kellu jkun lest u kellhom jibdew joperaw fl-2010. Illum tnediet l-ewwel fażi ta' Smart City Malta, il-belt teknoloġika li kapaċi toħloq madwar 8000 impjieg ġdid f'Malta. Dan ifisser li fi żmien qasir se jibda x-xogħol ta' kostruzzjoni ta' uffiċini tal-ICT u l-Midja. Dan ifisser ukoll li malli jkun lest dan il-proġett fejn wieħed u ieħor sentejn oħra se jkun jista' jibda l-ewwel negozju fi Smart City. Iżda fl-aħħar xhur, diriġenti ta' Smart City qalu li qatt ma kien hemm irbit ta' kemm ħaddiema kellhom jiġu impjegati jew time frames kif qal Lorenz Gonzi. Dan meta l-Prim Ministru dawk ta' madwaru kienu qed jgħidu li l-impjiegi ma nħolqux minħabba li damet maż-żarmat pompa ta' drenaġġ. Fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Gvern saħansitra wieħed li sal-2015 dan il-proġett kellu jkun estiż fuq skala nazzjonali għal Smart Malta. U din kienet Smart City Malta kif imwiegħda minn Gvern Nazzjonalista. Belt li kellha tinkludi fost oħrajn 103,000 metru kwadru fi spazju għall-uffiċini, lukanda, amfiteatru, kilometru ta' kosta, kwienet, ristoranti, laguna u pools. Imma fil-verità jekk wieħed jidħol fi Smart City Malta, illum xi jsib? Il-bini fiex jikkonsisti? Inħolqu l-impjiegi mwiegħda mill-Gvern. TX iwieġeb għal dawn il-mistoqsijiet permezz ta' eżerċizzju investigattiv li għamilna meta tħallna b'kamera. Tħallna ġo Smart City. L-ewwel impressjoni x'inti tħol hija tajba. Iżda kif tibqa' dieħel il-ġewwa ssib biss binja waħda lesta li minnha joperaw impjegati ta' kafeterja, impjegati ta' klinika ta' żbuħija u xi ftit kumpaniji oħra. Binja oħra għadha qed tinbena. Minn barra dawn m'hemm xejn iktar lest. Kif jidhru f'dawn il-filmati l-maġġor parti ta' din il-belt għadha terrapin. Ħaxix ħażin, wires u telqa fil-postijiet fejn mhux qed issir kostruzzjoni. Il-bqija tal-post huwa kompletament void. B'rabta mal-proġett ta' Smart City il-Gvern anke semma mill-Kummissjoni Ewropea iżda mhux b'mod pożittiv. F'Ottubru tas-sena li għaddiet, il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-proġett ta' Smart City huwa proġett li juri biċċar id-differenza kbira li hemm bejn dak li l-Gvern Malti qed jgħid li jagħmel u r-riżultati li fil-fatt jikseb. Sa dan it-tant l-impjiegi mwiegħda liż-żgħażagħ baqgħu ma nħolqux fi Smart City, minkejja li Lorenz Gonzi qabel l-elezzjoni tal-2008 wiegħed li dawn ser jinħolqu. 6,000 impjieg diġà ġewwa, għandna 5,600 tal-Smart City li għad iridu jiġu, 500 tal-Lufthansa li għad iridu jiġu, 6,000 diġà qegħdin hemm.
Fl-aħħar ġimgħat l-eks kap eżekuttiv ta' Smartcity u llum kandidat tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech f'intervista ma' Times of Malta ma kienx jaf jgħid kemm huwa l-att ta' kumpaniji li ġew Malta grazzi għal Smartcity u qal ukoll li s-suċċess għadu ma bedix jidher. Has it been successful? I think to date, the success cannot be seen. You know, I think one has to assess this. Because it hasn't been successful, or because no one is seeing. Because I think the success will be measured, please, by the number of companies that actually come to Malta and set up. And how many have? That is, I'm not sure. Intant wara żjara f'Dubaj fl-aħħar xhur il-Partit Laburista riafferma l-impenn tiegħu lejn dan il-proġett li għandu jitqies bħala wieħed nazzjonali. Madankollu qal li se jibqa' jżomm lill-Gvern Nazzjonalista responsabbli tal-wedijiet politiċi li ma twettqux.